42 sena minn mindu Malta kisbet ir-Repubblika kienu 26 il-persuni u gruppi li ġew onorati mill-Istat għal-ħidma tagħhom fis-soċjetà Maltija. Kien hemm varjetà ta' nies li ġew onorati b'uħud minn qasam politiku għal dak soċjali, reliġjuż, sportiv u anke tal-ispettaklu. L-Arċisqof Emeritu Paolo Cremona nata l-ġieħ tal-Ordni Nazzjonali tal-Mertu f'livell ta' kumpann onorarju. Monsinjur Cremona eda l-missjoni tiegħu f'bosta oqsma qabel ma sar wieħed mill-iktar mexxejja tal-Knisja Maltija maħbuba min-nies. Fosthom President tal-Konferenza tas-Superjuri Reliġjużi Maġġuri, President tal-Kunsill tal-Formazzjoni tal-Ħajja Reliġjuża, Assistent Direttur Spiritwali tas-Seminarju tal-Virtu u membru tal-Kunsill Presbiterali. Dan fil-waqt li l-imħallef emeritu Filip Xiberras kien onorat bħala uffiċjal fl-Ordni Nazzjonali tal-Mertu. Xiberras servat imħallef fuq il-Bank tal-Ġudikatura Maltija għal 8 snin u dedika ħajtu għal riċerka legali u wkoll l-awtur ta' diversi pubblikazzjonijiet marbuta ma' dan is-suġġett. Għatta diplomatiċi u anke akademiċi u koll ingħataw ġieħ. Fosthom l-intraprenditur Joseph Zamita Bona li serva ta' Kummissarju Oli ta' Malta r-Renju Unitu l-Irlanda ta' fuq u bħala ambaxxatur mhux residenti għar-Repubblika tal-Irlanda. U l-ambaxxatur emeritu ta' Ċina Clifford Borge Marks li ta' kontribut fl-iżvilupp ta' relazzjonijiet politiċi u ekonomiċi bejn Malta u ċ-Ċina. Dawn it-tnejn ingħataw titlu ta' membru. Godfrey Pirotta, magħrufa l-kontribut eċċellenti tiegħu fl-oqsma tal-edukazzjoni u l-politika pubblika kemm f'Malta u kif ukoll f'pajjiżi barranin, ingħata l-unur ta' membru wkoll, kif ingħatat Marja Camilleri li ħadmet bla qiegħda għal promozzjoni tal-edukazzjoni bħala għodda b'saħħitha d-diversità. Distingwew ruhom ukoll Father Anthony Edmund Caruana li huwa d-direttur editorjali tad-Dar tal-Pubblikazzjoni tal-Vatikan u David Mifsud, lettur anzjan fl-Università ta' Malta li wettaq xogħol fil-qasam tax-xjenzi bioloġiċi, partikolarment fl-entomoloġija u l-preservazzjoni tan-naħal. Ingħataw ukoll unuri għal barranin li taw kontribut lil Malta. Fosthom Gina Abercrombie Winstanley li servit bħala ambaxxatur tal-Istati Uniti għal Malta għal numru ta' snin, Sandro Gozzi li ħadem mal-Gvern Malti għal Presidenza Maltija tal-Kunsill Ewropew, Lord Mandelson li kien responsabbli għan negozjar ta' diversi ftehimiet bilaterali għal Malta, kif ukoll Rachid Marif li kien l-ambaxxatur tal-Alġerija għal Malta għal numru ta' snin. L-ex-kap eżekuttiv tal-Lufthansa Teknik Malta Stefan Drews u l-intraprenditur Alexander Pilz ingħataw it-titlu ta' membri onorarji. Esther Azzopardi li kienet l-ewwel mara li nħatret referita għal FIFA u Carlizzo li huwa team head coach tat-tim nazzjonali tal-water polo ingħataw midalja għal qadi tar-Repubblika għall-impenn tagħhom fid-dinja sportiva. Għall-impenn fid-dinja artistika u mużikali ingħataw midalja għal qadi tar-Repubblika l-ex xandar Peter Paul Chantar, il-kantant Freddie Portelli u ż-żeffina Alison White. L-inġinieru studju storiku Christopher Mikallef u l-infermiera Nikolina Farrugia ingħataw din il-midalja wkoll. Wara mewthom ingħataw rikonoxximent Carmen Mikallef Buħaġar li tat kontribut fil-qasam letterarju Malti u li ngħatat it-titlu ta' membru u l-Maġġur Anthony Aquilina li kien wieħed mill-iktar kompożituri importanti tal-Marċi Maltin li ngħata midalja wkoll. Il-Malta Hospice Movement u s-Sorijiet Franġiskani tal-Qalb ta' Ġesu f'Londra ingħataw il-midalja għal qadi tar-Repubblika għax-xogħol siewi li jagħmlu ma' dawk vulnerabbli. Alan Ralph Curry ngħata l-midalja għal qadi tar-Repubblika fuq bażi onorarja għal rwol kruċjali fit-twaqqif tal-Life Cycle Challenge u Life Cycle Foundation bl-iskop li jgħinu lil dawk il-persuni li għandhom problemi fil-kliewi.